L-edizzjoni tas-sibt tal-programm Marani issa se jkun wieħed speċjali hekk kif se nġabbru l-flus għal familji u t-tfal fil-belt ta' Kitos, fil-Peru minħabba l-pandemija. F'din il-belt li fiha ħafna familji foqra hemm il-qassis missjonarju Awċi Fader Rej Portelli li qed jgħin lil daw il-familji f'din il-belt, anke hekk kif huwa tabib u qed jgħin fl-isptarijiet minħabba l-imxija tal-COVID-19. One News tkellem mal-preżentatur tal-programm Marani issa, Joseph Ketkuti, li qal kif din il-belt qed imutu diversi nies b'dan il-virus. Il-preżentatur għamel dan l-appell. Irridu ngħinu l-Fader Rej sabiex ikun jista' jixtri anke dawn il-ċilindri tal-ossiġenu, l-ossiġenu ħalli nagħtu nifs tal-ħajja lil daw it-tfal li mhux tor tagħhom imma qegħdin jaffaċċaw realtà diffiċli li aħna b'donazzjoni żgħira tagħna żgur li l-Martin Lawċin permezz ta' issa se nagħmlu il-mirakli isiru.